Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Iso, Amrita Foot Care and Wellness Center, Lourdes Opticians, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair. 你好，名靠优品。 Hello, Miniso. That's your call, Miniso. Miniso。 Miniso. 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 Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar, Lourdes Opticians, San Juan. Tobba tal-għajnejn kull-jum u jekk tordna nuċċali ġdid, il-vista jabxejn. U issa anke nġibulek nuċċali dar, għall-appuntament ċempel 21381226. The Icon, the new fragrance by Banderas. Ivan Grek, grazzi tal-li ġejt fuq kellimni. Inti għamilna xi 3 sigħat nitkellmu xi ftit. Suppost kanna nagħmlu sija. Uġi vera. 3 sigħat. Għatli ħafna affarijiet interessanti fuq ħajtek li jiena meta tomli jisni bdejt inħares lejk b'mod differenti. Għatli fuq traġedja li għadda minna l-papa. Il-mama u inti ukoll. Il-mami tijak mitet vera zaħira. Biex laqt il-kelmu fuq. Il-mamma tijaj, ovvijament, nibda bistu ġet minn li jena kont ossessjonat bil-mamma. Il-mamma kienet kollox għalija. Sal-punt li kważi unhealthy, fis-sens li kont mami zboj ħafna u niddependi ħafna fuqha u nippreferi ma noħroġ biex inqattaħin magħha. U kienet il-mama u li kienet ġejja mill-park. Mister il-mama kien magician. U kien magician popolari ħafna. L-stage name tiegħu kien Chris Van Bern u kien jismu Michael Patch. U kien jagħmel shows għal Reġina dak iż-żmien u għall-armi li kienu għaw Malta, eċetera, eċetera. Però n-nies kien hemm nies kienu jeduru tax-xitan, kienu jibżgħu ftit minnu għax kellu saħħa partikolari anki jipnotizzak, ġifieri. Kien bravo ħafna. Ħafna, ma taġi Malta, għax huma il-familja tal-mamma marru kollha l-Awstralja u baqgħu u oħta biss hawn Malta. U oħti hija Zia Mary li tiġi Peppe Azzopardi, ġifieri Peppe Azzopardi huwa kuġin tiegħek. Kuġin tiegħek, kontx nafa wkoll. Vet u Simon u Charles. U baqgħu hawn Malta. U mbagħad kien ġi fin-1974, 75 kelli 5 jiena u nannu kien jekk jiena qiegħed inġib ruħi ħażin ħares f'għajnejk hekk Ivan. Bis-serjetà. Lilek? Tiġi hekk. Vera? U tiġi tħares liħra. U l-mamma kienet tinkwieta, u tgħidlu, all right. But sabbatnej fuq il-mejda, u tgħidġi tiġi ftijak. Wow. Allora kellu daqxej hypnosis. Kien jaf jihipnotizza. Allora n-nies kienu bix-shows li kien jagħmel, u hekk issa l-mamma kienet miegħu fuq il-park jitlu fil-kaxxa u jaqsam il-kaxxa minn nofs u toħroġ minn naħa oħra. Il-mamma. Eżatt, u jkantaw, u il-mamma u Zia Mary wkoll. Wow. Allora l-park ġiet minna. U jiena iż-żgħir minn 6. U ħuti b'xi mod jew ieħor kollha kienu jħobbu l-music, kien hemm minna minn ħriġna eżjed. Oħrajn li kienu jħobbuh għal-passatemp, però kollha kienu jħobbu l-mużika. Ħuti tnejn minnhom is-subin ħaddu sem festivals, Zakino d'Oro u daw l-affarijiet. Oħti kienet kanta regolarment, Josette Hamilton ovvjament. Allura d-dar dejjem il-mużika kienet dejjem preżenti min iħobb. L-orkestra kelli hija ieħor ta' qabli li madux magħna li kien idoq kull strument, violin, trombone. Kien mużikalment rich ħafna, sinjur ħafna fil-mużika. So allura jena tlajt, nisma ħafna affarijiet differenti. Familja ta' varjetà mużikali. U ħadd ta' kulħadd. Allura kwalinkati ta' mużika once hija sabiħa u toġobni ma tagħmilx differenza jekk
heavy metal, jew kiex opera. Dak kienet toġobni konta u l-emozjonijiet tiegħi kienu ntwajnd ħafna ma dak li qed nisma' fil-mużika. Allora jiena u l-mamma konna nqattaw ħafna ħin nisimgħu ħafna mużika flimkien. Xi ġmiel. U meta tkun żgħir ħafna mill-mużiċisti u l-artisti jirrelataw miegħi meta ngħid li inti toqgħod quddiem il-mera. Jiena kont naqbad tennis racket minn dok tat-tennis u norbota bl-ingravata ta' parsen di kitarra, nagħmel stand quddiemi u nwaqfu ma' xi ħaġa biex ta' parsi qed nagħmel xi wħud nagħmel sijat. Mbagħad ngħid il-mamma isma' provide u l-mamma kienet kaxkarni għall-festivals. Isma' nhar il-sibt għandek rehearsal tal-festival. Bub, u tkaxkarni. Ovvjament, imma l-mamma għarfet li kellek talent. Żgur. Ma kienx kaxkar li per eżempju. Għat ma smajtek kantor. Le, aħjar. Ok. Allura kienet, le, jek tisma diska ma taġobiex, mamma kienet naħseb jien fħajti. Waħda miftit li tpoġġini f'posti, jiena kwajt rasi jibsa fis-sens, nivviġwalizza xi ħaġa dal-mod, inkun rida dak il-mod. U daqsxejn perfezzjonist. Fil-fatt anke il-band u sħabi li kienu miegħi kienu jibgħatu daqsxejn miegħi għal dal-fatt. Però s-suċċess tiegħek hu. Kienet qed ngħidlek le, all right. So, kont mami's boy ħafna. Allura meta mietet kelli 16. Fil-fatt l-istorja li ħallitni mmur l-Awstralja maħuta biex nieħu ftit indipendenza. Ma kellix target dak iż-żmien, ma kellix triq x'qed nażel, kont mitlu imma ossessjonati noqgħod id-dar, kultant noħroġ id-dinam nara futbol jew mur nhom u lura mal-mama. Fil-fatt rawtu l-oħrajn. Ma kienet tħobb il-kulħadd, imma somehow konna qattu ħafna żmien flimkien. Bad mort l-Awstralja maħuta u bdejt naħdem hemmhekk u nieħu ftit indipendenza. Ovvjament. Però bittir li terġa' tiġi lura. Bittir tiġi lura. Mhux tib hemmhekk. Kien hemm 8 bniet u 3 subien. 8 bniet kollha nofshom mhix fuq eżatt, ġifieri da. Immaġin għandek 4 oħra, 5 oħra bħala, ġifieri iktar tax kif. U l-Awstralja tinsix l-Awstralja dak iż-żmien qed ngħidlek 1984-85. Meta mort hemm. Aħna konna naraw Dallas u Dynasty dak iż-żmien u konna ngħidu dak divorce u dak reġa' żżowweġ immadhom jintaqgħu meta mort hemm. Benta għamazzijiet, raġel tijaj, dal-partner tijaj, raġel tijaj, all right, ok. Le, da stepson u di tifla tijaj propja. Għalik kun overwhelming il-bicċa xogħol. Differenti ju mill-kultura tagħna. Qed jiġri hawnhekk u tinsix da qegħdin xi 12-13 so familja kbira. Kien hemm ħafna divorces u ħafna ħafna. Dak kienu Malta tinsix ma konniex dawn l-affarijiet fuq il-Friends konna naraw fuq il-series. Sakemm qiegħed hemm ma kienet iċċempilli kuljum, eċetera. Bad teċ mal-papa, ovvjament, kienu jgħixu flimkien kont l-aħħar wieħed jiena allura kienu baqgħu waħedhom. Bad f'Jannar 26 January ġiet siju tiegħi qalli ċempluli qallu li ħaniġu ħdejk għax irridu nkellmuk. Sija tiegħi u raġel tagħha li kien pulizija fis-CID, allura parti minn xogħlu kien li wassal dat tip ta' news. Kuna għat naħsu karozza, ġew, u għatna t-sija rajta, għat jow għamil ċaħġa, jow ħadet għalli għax ma morċ għandar weekend li jow, there's something, għam ċaħġa mux biex. U għalli van, għan kelmek ftit, u għajet il-rizmu għalli, I have very bad news. So dak iż-żmien jek għalli hija kien ma jiflaħx, kien qed jiġired brain tumor għal 4 snin. Kemm kellu żmien hu? Kellu 24 meta miet. Ġifieri da minn 20 sa 24. 21 sa 24. Miskin, ġlida sħiħa. U dak kien qiegħed Malta. Kien qiegħed Malta, so il-mama għexet dan ukoll. Il-mama u l-papa u ħutu il-familja kollha għexew jaraw li hija jbati għax brain tumor u mhux bħallum tinsiex illum. Dak iż-żmien ma kienx puttinu u daw l-affarijiet l-ewwel qalulu multiple sclerosis u mbagħad qalulu xi ħaġa oħra, mbagħad fl-aħħar daw jindunaw li it's a brain tumor. Daqqa jattakka lek għajnejk, daqqa saqajk, daqqa ma sox titkellem, so kalvarju. U jiena ta' 15, 14 qed nara dil-biċċa xogħol tiġri. It's not easy, u ma tkunx għadek qed tifhem eżatt u ċertu engra għaliex hija hekk da li trabbejt miegħu.
U forsi anki kienet waħda minn raġunijiet li l-mama tiegħek Mamma kienet iddeċidiet inkwetata ħafna. li tmur l-Awstralja inti biex forsi Indipendenza minna u biex forsi inti li naqax kontet nar tinsix iż-żgħir inti tara l-affarijiet kollha li għaddu minnhom ħutek, bażikament. Issa hemm it-tajjeb u l-ħażin fi għadi. Titgħallem ħafna ma fl-istess ħin. Ħafna mit-trauma tgħix miegħek. Tibqa' miegħek intu ħajtek, aħna tinsix. It-trauma tal-ġenituri tagħna instilled ġo fina. U aħna ngħixu biha u nikbru biha. Plus li ħanżidu dawk ta' qabilna u s-soċjetà ta' madwarna, ġifieri di ħanitkellmu fuqha daqsxejn żittat. Anyway, għalli dan ġi fuqi għalli isma' ħanejt l-Ingliż għax qed ikellimni bl-Ingliż għax għalli very bad news your mom passed. U jien dak iż-żmien ma kontx għadni nifhem passed xi tfisser. tfisser. L-ewwel x'in qalli your mom passed bil-ġismu. Something happened to my brother. Imma tqul ġara xi ħaġa hija, għalli no. Għalli unfortunately it happened yesterday. What happened? Għatlu I must go back. Għalli you must hurry if you want to make it to the funeral. Boom. Għax inti za dak il-ħin ma kont għadek Ma fimt. kontx għadni mhux qed nirreġistra li l-Awstralja ma tsijiet. Daqqa waħda Funeral. mietet ommok. L-iktar ħaġa għażiża f'ħajti, you know what I mean? Skuża, jekk nitfat nejb l-Ingliż għax titkellem fuq l-Awstralja. Daqqa waħda ġennata sħiħa, xbiddat niġi ġostiġar, waħdi għatna fxie tiġri ġifiri u kienem dalma. Sħiħa dalma, sħiħa sħaħ, ma nafġala. Life stopped. ħajti waqfet għal dik il. Mbatt mort l-ura, għallu l-isma rridu nranġaw biex mur l-ura, u t-sija minnom offritti biex tiġi miħaj l-ura. Pero it-tardja ftit, u jienu ġej l-ura, kienem strike Singapore. Through flight sarġ, vila għas il-funeral maħat. Da ġejt l-ura mort il-ċimiterju, ħadu neħuti u kienem il-fjuri għadhom emmek u ħat miħaj itra li rċevejt, li battila mill-Australja u rċevejta jien meta ġejt bala ħeċrata, so kienet xi ħaġa ħassejta li tissir, l-lum tħares l-ura ma tagħmilx sens. U dak iż-żmien X'ma jagħmel sens. li fatt li tfajt di litra misni sammejta. Mhux tfajt, tagħmel affarijiet mal-fjuri u daħħalta fil-ġism. Ma għalija kienet symbolic. It was your way li. Ovvjament sibt il-papa distrott. Il-familja kulħadd grieving, kulħadd jħoss it-telfa fil-mod tagħhom. Ja, qasni sa nimmaġina f'100 sena it-trauma li għaddejt minna dawk. Għax anki s-setta jidri għax morna Singapore u weħinna mek, imminti dak il-ħin. Min jaf? Ta' dik l-età. Il-ħsibijiet tijak, il-ħsibijiet tijak ta' qed tiġri biex tmur id-dar, biex tmur il-funeral tal-mama. Tipprova. U tinsix, issa kelli 16. Allura niftakar nitqajt ma' xi ħadd fuq l-ajruplan kien hemm mara ħdejja li qed tarani nikbi u din spiċċat tannaqni u tkellimni dak it-trip kien dak iż-żmien konna bil-Walkman. Allura jmejċu li xrajt ma nafx kemm il-pakket batteries biex jibqa' dejtru l-flight kollha. U nisma' d-diskju. Dak iż-żmien jiena l-mużika hija soundtrack ta' ħajti, ħafna songs jifakruni f'momenti partikolari. U f'dak il-flight partikolari kont nisma' ħafna Cat Stevens u kont nisma' ħafna Forever Autumn ta' War of the Worlds. Allura dak id-diski kull meta nismagħhom joħduni f'dak il-flight. Dak il-flight li ġej lura u ma naf sensib. Ovvjament, sirt familja distrott, papa kien mutajeb xejn. U l-ħajta mbidlet. Il-mew tal-mama kienet ġid f'daqqa. Xokk. Ħadd ma qed jistenna xejn. Fil-ħajja għadha mletek infetħet fil-li konna l-linja li kultant toħroġ naqra barra ta' familja sħiħa. Disgwid, nintaqgħu kollha flimkien. Tintaqa' flimkien toħu gost, għal xi emozjonijiet, jew għana kollha familja hard-headed u passionate ħafna. Allura meta nintaqgħu nukleari. Dak su beda jisfaxxa. Papa ovvjament qatt ma ħallina neqsim minn xejn, dejjem ħadem, imma ma kienx ta' waħdu. Ma kienet tuħosib li tagħmel kollox, ma kienx bniedem li lest ikompli waħdu.
Dejjem ħadem fil-għaxijiet id-dokjard, il-papa għamel 45 sena id-dokjard. Laqat ħaġurnata sikka xej, u laqat qabeż il-linja b'xi mod, il-papa kien hekk, il-papa kien awċi, sonet l-istorja tiegħu wkoll. Minna jsilem u bniedem ta' prinċipju u valuri kbar, ġifieri mużika ma ħadx minnu, il-papa ma kienx fil-mużika u ma kienx bħal mama. Il-mama timla kamra. Tidħol, il-papa kien iktar riservat, kultant joħroġlok ċajtiet li titħaq ukoll imma kien strikt u tal-punt. Mija il-laxka naqra, ma maħuti kien strikt ħafna. Għax inti kont l-aħħar wieħed. Eżatt, isu il-laxka l-mama kien taqbeż għalija ħafna wkoll u tidħol fin-nofs taqbeż għal kulħadd imma għalija speċjalment isma' dan mhux ukoll. Kien ikollu raġun ukoll ta' ġifieri għax jgħidu l affarijiet li konna għamlu meta konna żgħar. Għalhekk ma nitkażax sal-aħħar b'affarijiet li jiġru llum, jiena kultant nibda ngħid jien qed nitkaża b'xi ħaġa li qed nara fuq Facebook, mela din jiena kont żgħir u kont tiżgħar għamilt qar minnha. L-unika differenza llum hemm iktar awareness, għandna nkunu nafu iżjed. Anyway, so il-ħajja kienet diffiċli ħafna għalija u naħseb l-iktar ħaġa li salvatni u ħallietni ma nibqax sejjer kompletament barra mit-triq hija l-mużika. Għax kun l-unika way li kont nista' Isa kienet noħroġ l-espressjonijiet tiegħi. it-terapija tiegħek bla ma taf. It was your therapy. Ħafna. U kont diġà kreattiv dak iż-żmien, però kont għadni mhux daqshekk konxu tat-talent ta' li nikteb il-music u hekk. Kont għadni ftit li xejn. Allura tħadd ġoben kont li żar wieħed jien, kienu kollha akbar minni, ġifieri meta l-mama qed ngħix il-mama mietet, kont ġol Winter Moose diġà. Ġifieri aħna ngħidu 1986 jiena kont diġà ġol Winter Moose late 86. U huma kienu diġà maqogħdin minn qabel. Kien hemm kantanti ieħor li telaq u tħall flok u f'dej. So, mużika kienet terapija. Kont naqra mitluf, kont inħossni daqsxejn għalien mis-soċjetà minħabba il-mod ta' kif, il-mod ta' kif nħares lejn nies ġenerali, minħabba din l-ossessjoni li kelli, din il-bond li kelli mal-mama, kien hemm ways ta' rispett kif għandu dejjem ikun, ta' ma daqsxejn oltre, fis-sens dejjem għad nisa llum, il-better half huma n-nisa, jiena lija l-aħjar nofs tad-dinja huma n-nisa. U nħossni ħafna iktar komdi maħbib nisa milli. Imma dik xi ħaġa li kbirt biha minħabba il-bondi kelli il-mama tiegħi. So, mbagħad is-sena ta' wara, 1987, hija wasal fl-aħħar ukoll. It-tumur ħawver dan għamel ħafna ġimgħat l-isptar, miskin fuq sodda zaqqu daqshekk u jdeħ daqshekk bħabba l-steroids u stretch marks u hekk. U għatibati. U anke inti dik l-età qed tara dik id-batija, tara lil ħukek. Onestament, tibda tgħid x'nista' nitfi u naqbad l-imħadda ta' ġifieri ma rridx nistema' ħażin, imma tant kienet ibati, da tgħid għalfejn għandu jibqa' jbati, da qed jgħidulna qed nistennew ta' minn ġurnata l-oħra, qed nistennew ta' u jtuħ iktar morfina u jtuħ. Ma tibda tgħid it-tabib ma stax tgħinu ma jaqafx jibati. Fil-fatt jiena u inti tkellimna wkoll fuq l-eutanasja li huwa suġġett very delicate, ibes ħafna, imma nisma' dak li qed tgħid. F'postijiet bħal f'okkażjonijiet bħal dawn tibda tgħid fi struttura li kulħadd jaf qegħdin familja flimkien. U jekk il-bniedem hu stess jgħidlek għax ma nixtieqx jekk tarawni qed imbagħad jitħallunix. Ta' bniedem jgħidlek hekk. Naħseb li għandu dritt ukoll jiena. Però ovvjament huwa suġġett jaħraq ħafna u kultant l-awareness u d-diskussjoni dejjem tajjeb ħafna, imma jekk jiena moħħi jgħid hekk, issa jiena ma rridx nimponi l-opinjoni tiegħek kif inħossi fuq ħadd ieħor u l-istess ħadd ieħor m'għandux jimponi fuq ħadd għall-ebda raġuni għax inti temmen mod u jiena nemmen ieħor. U kull każ huwa uniku. Ekku.
Ġifieri ma tistax tajt, jiena naqbel. Ekku. Mal-eutanasja. Skont li ma kas. Skont il-każ. Mux jek dan għet jedunna isma nistennoħ, tamil, u minn nistennoħ ġurnata, 2, 3, 4, 5, 6 ġimma. Kemm dom? Ja, jatek dan, tisimaw mi kurutur miskin. Il-maratija u għemmek, kellu tifla ta' 6 months. Da, għettivin ġiviri, hemm ħafna suġġetti li ma jistax ikollok kanser, iva, jole, ma mandekx ġiet li tgħid iva hekk għandu jkun, jew le m'għandux ikun. Ma ħalli f'daw il-każijiet itħalli l-bniedem l-opinjoni tiegħu x'jaħseb hu. Ma nirrispetta l-opinjoni ta' kulħadd. Kif naħsibha jiena huwa kif naħsibha jiena, so qed niddiskutu. Ħallina ħija ġifieri waħda tittimmaġina wkoll il-papa f'dan kollu, tilef il-mara, tilef it-tifel. Ħutu l-oħrajn, jew jiena qed nara kollox, tinsiex, issa nara kollox minn fuq. Ħutu l-oħrajn x'qed tiġri, kif qed iġibu ruhom, kif qed jiddiljaw magħha l-biċċa xogħol. Allura mużika. Issa jien ma dan kollu wkoll kelli, isma' jiena ma nafx nitkellem. Le. Kelli daġġej inferiority complex għal kon żgħir ukoll. Kompli. Kellek inferiority complex. Kont niġi bulita xej ukoll nagħmilha ċara, kont niġi bulita x'kont ngħixu jew hekk tax kont nagħti lura u naqbad u nebbixi wkoll. Ma tantx ittini l-impressjoni li kont ngħixu. Imma kont niġi bulit b'mod daqsxejn deep, daqsxejn qiebes. Verbalment, fimni, ta' tfal tal-iskola, ġifieri l-lum il-ġurnata daw naraw nitanqu ma' xulxin, ġifieri qast jiftakruh ħafna minnhom daw l-affarijiet. Wow. Però nixtieq niġbed l-attenzjoni għat-trauma li jħalli il-bullying. Il-trauma kbira li jħalli f'dak li qed jikber, ġifieri immaġina. Mhux jien ta' ġifieri ħafna mill-familji fid-dinja għaddhom li għaddejt jiena ta' ġifieri jiena mhix speċjali, imma qed ngħid immaġina bniedem li għaddej minn dak kollu u jiġi bullied fl-istess ħin, jew jiġi imwarrab, jew jiġi mhux mifhum. Dak li jkun ma jifhimx il-ways tiegħek, għadha tħossok alien. Allora l-unika mod li stajt nitfa' l-emozzjonijiet kollha kienet il-mużika. Laqqas ħbieb, pessaġġ. Kellek il-band. Kont inħossni kontu nitkellem dak iż-żmien, kont nibża. Kont inħossni fil-fatt meta kont nitfa' ċertu kummenti jew nuri b'mod ta' kif inħoss jien fuq ċerti suġġetti, kont diġà nħossni li all right. Minix ħan iffitja mal-opinjonijiet u l-ways ta' kif iħarsu li ħajja daw in-nies. Mhux għax huma ħażina jew għax jien tajjeb, kelli mod differenti li jiena inħobb ħafna n-nies, inħobb ħafna insir naf in-nies u nħobb ħafna ngħin u nħobb ħafna niftaħ ma' min nafda, ovvjament, għax għalija trust li tafda hija l-iktar ħaġa kbira fil-ħajja, il-kelma li jiena għanna ngħidu ġulija, ma nistax niżgħu ħafna ġdi tħalli nisa barra. Kif ngħidu Ngħidu il-kelma. Li żomm kentek tal-kelma. Tal-kelma. Għadik li ngħidu l-ġulija. L-ġulija. Ma nistax ngħidu. Persuna tal-kelma. Tal-kelma. Jekk jiena għad inkelmek u għad tiftaħ qalbek mija jew viċi versa. Ma li erba' tiem oħra jgħidu, taf xi smajt. Bniedem darba jitlifam, so, kif għedni li għodin nħosni għaljen ħafna fil-ħa. Sakemm mbagħad bdejt nikber bil-mod jiena mill-Isla, tinsiex imrobbi l-Isla u għaddejna wkoll minn stigma. L-Isla għaddejna wkoll minn stigma, kienu konna jusim bħala tat-tieni klassi, jew tat-tielet klassi, għax dej id-dokjat u għax tiġi mentri vera dej. Affettwatek dik? Iva, ta' affettwana. Fil-fatt l-ewwel award li ħadd mill-Winter Muse l-ewwel kumment tiegħi kien hekk li isma' aħna mill-Isla, kollha kemm aħna. Kollha mill-Isla. Dak iż-żmien hekk konna. Il-band kien mill-Isla. U għattilhom kien hemm wieħed mhux mill-Isla, il-kitarist Melvin ukoll kellu u missiru joqogħdu l-Isla qabel, jiġifieri wkoll kien hemm. Għattilhom aħna mill-Isla u m'għandna xejn aktar u xejn anqas minn ħadd. Aħna twilidnem u għexna fiċ-ċirkostanzi tal kien hemm. Hemm it-tajjeb u l-ħażin. It-tajjeb kien li konna nafu ħafna iktar xulxin, ngħiduha ħafna iktar kif inħossuha,
U forsi ma kenniex, dak kien jgħidu m'għandniex il-manjieri jew ma tedirx li mill-Islandi, ta' għandi ġejb xini għama. Anki dak il-komment, huwa komment ta' stigma ma tidirx mill-Isla. Għalfejn, xandi. Ħasibni ħan ġib xi pata caveman jew ġaġek. Għal-kulkura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal-bżonn tiegħek. Amrita għal-servizz aħjar. At the very heart of Sliema, a luxurious and affordable care home like no other, The Imperial. Unique, special, just like you. The Imperial. Live life with us. Pero kienet, Sigma, tinsix, kienem id-dokkjart dejna. Nies ta' qalb li jaħdmu fid-dokkjart u li ta' ħajjithom għad-dokkjart, ġifieri, u dak iż-żmien nugrufun u affarijiet tal-vapuri kienu jaffettwaw ħafna kontener. Ġifieri għax tagħna aħna dejjem bit-tikek suwed, dejjem. Tonxor fejn tonxor, bit-tikek suwed. Dak iż-żmien ma kienux avvanzati bħallu, kienu jaħdmu bil-grid blasting, illum jużaw mod ieħor u eċetera. Però papà dejjem ħadem id-dokkjart ma nis li jħobbu x-xogħol u jitlulu x-xogħol u minn jaf kemm saru inċidenti u fl-istorja nafu l-Farud u dawn l-affarijiet anyway. Però l-papà, ħamma naqseb fuq il-papà, il-papà qatt ma rid jilħaq. Ma rridx responsabilità ta' nies taħtu, ma jridx ikollu x'ismu. Il-papà kellu traċedja tiegħu. Mela, il-papà kellu l-ways tiegħu. Illi domt ħafna biex fimtom sa kien kbirt, il-valuri u dak l-affarijiet ukoll domt biex fimtom li huwa it-tajjeb li tagħna. Il-papà tagħna ħafna tajjeb ħadem għalina ma għalniex neqsin u l-għara ma tikdibx. Ma tmurx ix-xogħol u tidrom li jinsik u mhux vera tkun sik, il-papà m'għandekx ċans. Ma tmurx ma tiddikjarax xi ħaġa fit-taxxa. Hekk. Subaħ dritt. Mhux tellarenti ħafna għal min jiskarta. Jgħid ċuċati nista' nitkellmu ċuċati. Tista'. Għal min jiskarta u affarijiet hekk. Allura kif papà dritt joħroġ ftit filgħaxijiet ma' ħbieb dejjem jitkellem mal-istess ħbieb u kellu l-ways tiegħu. Jara television kienu ħafna programmi tal-annimali u dejjem iżomm ruħu mek dak iż-żmien, però kien dritt u strict. Però papà kellu ways, pereżempju, jinna fiħalli l-bibin miftuħin, jew ma rridx iħalli d-dawl ħafna mixaw la xej, jew jipprova dejjem jiffranka biex ma jsirx ma naħlux ħafna dawl. Il-ħela kienet kemm kontu aħwa? 6. Mhux Ovvjament. mhux Illum nifhem, ma dak iż-żmien ma tifhimx. Tibdu tara sħabek għalfejn hekk u jiena hekk, pereżempju, jew issa inti kont tara ta' barra. Tinsiex. Inti għalik il-ħaxix l-aħdar dejjem aħjar in-naħa l-oħra. U jien għandi sejjing illi hemmhekk dejjem aħdar il-ħaxix għax dejjem bix-xita. U jiena ma jdejjaqni x-xita, ġifieri aħjar mhux jgħadem. Fimtek. U allura konna kien iżomna strict u l-affarijiet u konna nibżgħu il-papà. Kulħadd kien joqgħod pass lura. Ma li l-mamma kienet taħbila ħafna, allura kont iż-żgħir u nistgħu ngħidu għajjew. Il-mamma kena 38 meta kellha lili, ġifieri ta' qabli 7 snin qabli. Ġifieri inti vera ġejt blaħsib? Ġejt ma konniex pjanati, la jiena għal saħbi. Ma konniex pjanati, Halloween di, edha fis-CV, ma konniex pjanati. Bizbal. Bizbal, ġejt. Il-papà minna jsira mawċi, ġifieri għandi nofs denti għawċi wkoll. Meta kien żgħir, ommu u 4 ħutu 2 bniet u 2 subin. Baqgħu id-dar fil-5 ta' filgħodu da fil-gwerra. Il-gwerra kienet għadha missieru u ħutu l-oħrajn marru l-quddiesa tal-5 ta' filgħodu. Dak iż-żmien Italjani bl-ajruplan kienu jarmu l-bombi fl-Eliqi. Nisma' ħafna min jgħidu hekk, jekk forsi xi ħadd se jverifika, però l-istorja dejjem hekk smajta ma kienux jitfgħu fuq il-bin Italjani, kienu jeħilsu minnhom jibqgħu sejrin. Okay. Somehow ġifieri ma kienux bħal Ġermaniżi jaraw target u kienu u dan għamlu linja u nsertat. F'dik il-linja kien hemm id-dar tal-papa tiegħi u tal-familja tiegħu. Tintlaqat id-dar, imutu l-4 ħutu u ommu fl-inċident tal-bomba. U jibqa' ħajju biss taħt ommu.
Taħt ommu. Ġviri, mirdu min. Għal dak il-ġurnati u dak il-sijat kolla bommu mejta. Uħutu mejtin miegħu. U kemm kellu żmien? Il-papa kellu, misirżu 7 dak iż-żmien. So tista' timmaġina. It-trauma li għadda minna daw jikber. Ġviri dan, u jgħad fl-istorja ta' għawdex ta' sur mastru jgħidulhom il-familja, jgħad fl-istorja ta' għawdex din. U kemm dam taħt? U damu sijat sħax, għandikun damu ġurnata u nofs, ġifri maġu, għada biex taqla r-rebel kollu. Tad-dar. Bil-mama mejta fuq. Bil-mama mejta fl-istess dar, uħutek, nejbniet u tnejsu bin. U minnalija kien hemm xi ħadd ieħor li salva miegħu oħtu. Ġifieri kien hemm oħra fid-dar li salvat. Dan, meta kiber, mbagħad ovvjament it-trauma kollha sakemm sabu ruhom reġgħu, missieru reġa' żżewweġ. Allura dik oħra jiena wkoll missier reġa' żżewweġ, mhux ħaġa faċli li taċċetta, però wara li mietet il-mama. Eżatt. X'il-mama mietet ta' 53. 53. Ġifieri ftit snin wara reġa' żżewġ papa, ma konniex kontra, ma kienx ta' waħdu. U ma mel xejn, fis-sens m'għandu l-ebda guilt dan li. Mhux hekk. So, dan tela, mbagħad kien jgħix moħħtu, allura tħossok vera dak iż-żmien ma kienx faċli tgħix ma' moħħtok mal-familja, u mbagħad kien ikollha tfal. Allura meta ntaqgħu mal-mama żewġ żgħar. Kemm kellhom? Ma kienux kbar, sa fejna fin 18s, 19s, ma żewġux kbar. Sabu lil xulxin. Sabu l-xulxin. Il-mama tinsiex kien ġejja minn familja ta' 14, joqogħdu f'dar St. Ursula Street il-Belt. U l-mama tiegħek ukoll. Il-mama kienet qabżet mit-tieqa għax qabdet id-dar. Tlet solari. Qabdet tlet solari, ħabtet ma' galerija, ħabtet ma' xi qabri tad-dawl u ġiet fuq saqajja. Fil-fatt kellha boltijiet f'saqajja, kellha xi biex iżommu l-għadam kif suppost. Ħalet the right decision għax kienet taqbad, ovvjament. Kienet l-unika way out, kienet it-tieqa. Allura, dendlet u telqita. U thank God il-wires tad-dawl u xi galerija taħt. Għatawla il-waqa. Allura ma ħaditix waqa ta' 3 solari sħaħ. So, daw l-istejjer għaqdu l-mama l-papa li mbagħad iżżewġu kellhom 6 tfal. Ġifieri il-miġja tagħna u jiena ta' ħuti ġejja, ovvjament ma kenniex l-istess ħajja jiena ħuti 2 kbar. U ta' xif qegħdin 2 mod. Jiena ta' 74 fid-1974 jien twilt fis-69. Oħti kbira żewġet u telqet, ġifieri marit oħra kien ieħor, xorta baqgħet parti mill-familja u tagħti dak tagħha ma u tibda tara l-istejjer ta' ħutek jisvolġu. Min iġib la rusa d-dar min jagħmel hekk u nisma' l-praspa li kienu jagħmlu, jirrabja l-papa u l-mama nkwitata, meta tkun iż-żgħir. Mhux faċli. Hi Alex li ħallini dak iż-żmien, ħallina kien isu bambin u kien ġifieri ma kienx jiftaq battejt. Kien għam qareb, eżin għatax kif jivvintom, mek maċ problema jivvinta. Imma innoċentament, dejjem bqal tajba u għat malizja u għek. U għallura tal-istoria taħutek kolla, u teħxa. U minnem, ovvjament, meta l-papa reġa żżewweġ, jiena mort nagħmel ftit żmien noqgħod miegħu, però ma stajtx noqgħod hemmhekk. Ma ħadmitx il-biċċa xogħol. U għatlu pa, inti pa' hekk, għax inti tajjeb issa nara jiena, għax issa huwa qed nitkellmu kelli 19, so 18-19. U ħanara sibira. Mbagħad mort għand Ġozett, dik kienet xajta tajba li baqgħu jgħiruni biha l-gruppu sħabi. Mort għal-weekend u għamil 13 sena. Għan toħtok. Għan toħti. Mort għal-weekend u għamil 13 sena. Differenti. Weekend twil. Weekend break. Iva, laqqas break. Weekend twil għamil. Saru familja, paru pal-familja, ma tafxek, għamin, bad kuntat maħuti xorta ma ġezet teħxt maħħom, ma ġezet normi, it-tfal taħħa trabbu miħaj bil-music, Davinja u Jazmin ġifiri kienu jisimaw. Fit-Teddy Ruxpin kienem Tetiber. Kellu kaset wara tiftħu u tamilu kaset. Aħna lena, għalaw kaset konna u nitfaw Cat Stevens, Led Zeppelin. Allora Davinja tela dat Tediber ikanta Stairway to Heaven u Scorpions u Cat Stevens u tkanta maħħom
Allora telaw jafu ħafna l-mużika għat-tfal. Tant kont inti jom mużika differenti, jisimma, u nikkomponi qoddim, u għek li taraw mużika li ħafna. U sirt parti mill-familja kon naħdem magħhom mbagħad ta' travel, eċetera, l-mużika baqa' dejjem hemm. U in the meantime, Winter Moods. Mbagħad, ovvjament, Winter Moods konna ħriġna diska fil-96. Sera, mela, jiena fil-87, wara li ġejt lura mal-mama, ħabba l-mama, erġgħet mort l-Awstralja 6 xhur oħra. Ok. Bat fil-fatt mitħija, bidet il-mama. Bat f-sena u nofs wara mitħija. Meta ġejt lura, għat l-Australia jisa, ma nafx fatta, għajja ma rġimu. Mamurx. Umbat il-band kien daħal, kont maħħom u tlaq, daħal Mark Doneo for għal ftit snin, umbat ġejt tħat ma' Purple Haze jena, u konna ħarġna diski ta' kizmi fuq radio, kollum bat ġejt ritornat ma' Winter Moods. U bdejna bil-mot il-lajn, sa' kem ħriġna diska sera, recording l-ewwel waħda. Kienet l-ewwel waħda. Kienet l-ewwel hit li. U sera wkoll għandha storja. Sera kienet koġina ta' tfajla li kont noħroġ magħha dak iż-żmien li tajruhom fuq Zebra Crossing ġewwa l-Kanada. Issa du kif għal ma nafx kemm il-sena, ġifieri qed ngħidu qed ngħid 95 dan, 94, ġifieri 20 sena. U kienu laqtuhom fuq il-Zebra Crossing u tajruhom u qatluhom it-tnejn. Kien hemm pulizija qed jiġri wara xi ħadd li jagħmel xi ħażina, però ma kienx bis-sirena. Lura daw ma samaw xejġej, qasmu u mitu. U kont niftakar kien hemm iklim fuq is-santa tagħha dawartu u ktib diska għalih. U rekordjanija parti mill-album u s-suċċess li għamlet ma konna qed nistennuh qatt kulħadd jitloba d-diska. U kienet l-ewwel move. L-album ma kienx xi ħaġa ta' barra minnha, u ma dak iż-żmien li kellna fina ħariġnieh. Mbagħad bil-mod bdejna insibu ruħna fi stil li kulħadd jitfa' minn fejn ġej mużikalment. U bdejna noħorġu songs ħafna iktar kummerċjali imma fl-istessin nibqgħu lejali lej Your origins. tagħna. Eżatt. U minn hemm ħriġna l-album Morning Gale u mbagħad fit-2000 u minn hemm lem wara Everyday Song u Jamaica u Ride u hekk. Tlajna step illi Intkom fil-fatt ħatalqu 40 sena. 40 sena. 40 sena minn meta bdew Winter Moods għal-waqt fil-2025. Ġifieri dal-waqt. Is-suma fl-84 ġa kienu, ġifieri 85 jessax meta tħalt magħhom jien. U ovvjament wieħed minnhom Steve Carona Smith sellimlu fejn qiegħed minn hawn ħallina. Kien għadu ħabib ħafna tal-band ma kienx għax fil-2006 telaq minn mal-band. Imma kien xorta isu baqa maħna u konna għat nipjanaw li namlu xaħġa, imma sfortunatament ħallina 50 żmien, ġi f'6 xhur. Kienet l-soħra l-band li ġabit niktar. Il-moment li kull ma għanna huwa issa il-saying all we have is now, għex il-moment jibda jagħmel ħafna iktar sens, hemm żmien, meta titlef il-ħuk, titlef tal-band, tal-asħabek, iktar jibda jfakkrek li tgħix il-moment. Jien għandi mod li ngħidha, tgħix il-moment ġifieri li fl-istess ħin ta' warajk huwa ta' warajk. Tagħmel moħħad bidlu qatt, l-uniku mod huwa l-qudiem. Only way is forward. M'hemmx anke dak il-mument sakemm tgħidha għadda. Allura inti tittipjana li dak li tista' tikkontrolla quddiemek, li tista' tikkontrolla qiegħed quddiemek. Jekk dan huwa gap ta' ħin, ħajgħaddi. Issa jekk taddieħ tiġri, taddieħ titkaxkar, taddieħ timxi, taddieħ tirrolja, xorta ħajgħaddi, u ħatasal għawad ħares lura tgħid jiena l-fatt li tkaxkart mal-art biddil xi ħaġa, jekk tkaxkart u biddil xi ħaġa, sewwa minn tkaxkart, jekk inti żammejt ħajtek milli tkun serena, mhux bil-fors fil-massimu għax ħadd mu robot kun qed tħoss, imma x'biddilt billi kont daqshekk l-isfel fuq xi ħaġa li ma kellekx kontroll fuqha. Biddilt il-ħajja tiegħek li ma kienx serena jew ħafna inqas serena milli suppost tkun u ta' madwarek. Għax hekk m'intix tajjeb inti qas ta' madwarek huma aħjar. Għalhekk nemmen ħafna jiena li għandna ngħinu ħafna lis-soċjetà. Anke bis-songs tiegħi nikteb ħafna affarijiet reali, jiena ma nikteb xejn fiction. U għalhekk in-nies jirrelataw ħafna magħhom. Tinsiex ma' Winter Moods minna l-ikbar ġiex konċerti li saru Malta minn artist band wieħed waħdu.
waħdu mingħajr guests u mingħajr waħdek li biss. jiġu 8,000 il-waterfront u 10,000 fuq il-fosos. Li huwa il-pik tal-mużika tiegħi meta ġew 10,000 ruħ għalik biss biex jisimgħu l-mużika tiegħek biss u jkantaw id-diski tiegħek biss hija xi ħaġa. Inti aħna tkellimna, inti ħanajda bl-Ingliż. Kollox li tikteb from the heart. Jiena ili segwikom ovvjament għal żmien twil u ma naħsibx li kien hemm xi kanzunetta li ħriġtu u għad. Għax tinħass il-qalb fil-lirika, fil-mużika, anki kif tkanta. Emozjonalment ġi kun qed ngħixha. Anki kif tkanta. Kun qed ngħixha. Lilin mill-gosti għax mhux għad dik it-tip ta' mużika. Daqs kemm minn iħobbu intermużu l-mużika, minn middejqu l-mużika. Però l-messaġġ huwa reali ħafna, u affarijiet li għextien u għexu ħuti u għexu sħabi. Marigold? Marigold hija l-mama, ġifieri ħarġet straight, kien hemm ħafna mid-diski li jirreferu għal-mama. Ma ħafna nies jaħsbuhom li huma love songs, li huma songs ta' mħabba lejn xi ħadd fi mħabba ta' relazzjoni, mentri mhumiex. U hemm ħafna mhux fil-linji, imma bejniethom, in between the lines ngħidu li hemmhekk kont noħroġ l-espressjoni tiegħi li inqas tinkanta. Mhux kulħadd ħajjefhem fuq ix, għax hemm ċertu affarijiet li mhux kulħadd jifhimhom. Kulħadd għandu Anġlu Demoni ngħidilhom jien Angels and Demons. Kulħadd għandu dak l-struggle, jew fih ta' xi ħaġa. Ħajja nemmel kulħadd għax min jien biex ngħid kulħadd, ma l-maġġoranza tan-nies għandhom toqol li ġej minn fulitom, li ġej mit-trobbija tagħhom, li ġej sakemm kibru, li ġej esperjenzi minn sħabhom u affarijiet li jafu jħallu toqol. U affarijiet oħra li diffiċli tispjegahom. Li jkunu ġo fik u tgħid isma' dawn se jifhmuni. Il-maġġoranza ta' nies ma jistgħu se jifhmuni. Allura huwa tajjeb li titkellem u tiftaħ ma' xi ħadd li tafda u xi ħadd li għall-inqas jisimak. Jifmekx minn 10 jistgħu jifhmuk 5, ma l-inqas jisimak u ma jiġġaġjakx. Jiena ma jiġġudikakx. Nixtieq insemmi wkoll li inti għenitek ħafna terapija. Jiena meta kelli bżonn nimur. Nixtieq insemmija għax jiena nħoss li kont b'saħħti biżżejjed. Għataw stigma. Kont b'saħħ, ma ngħidx kont weak u mort tat-terapija, ngħid kont b'saħħti biżżejjed illi ngħid jiena għandi bżonn lajnuna. Bħal jiena jekk sirt idejja, se nirranġa jien, irid immur għall-lajnuna. Persuntna, moħħna, l-qalb tagħna, l-emozzjonijiet tagħna huma parti minna. Kultant, il-maġġoranza tan-nies se jkollhom fażi, se jkollhom inċident, se jkollhom xi ħaġa li ġara, maġġoranza għaddejna minna din. Issa kif għadd, jew ħadd intefa' lura u toqgħod titħassar lilek innifsek, jew kellha ħadd mor bartejt għandi bżonn lajnuna. U l-isbaħ ħaġa fid-dinja huma li jisimgħuk nies u jifhmuk u tinduna li f'daqqa waħda tgħid mhux waħdi fid-dinja hekk jiena għax ħafna jaħsbu li waħedhom fid-dinja hekk. U kif konna qed ngħidu qabel mela inti tgħix ġewwa l-isla, il-komunità tiegħek, sħabek, żgħar, komunità żgħira. L-affarijiet li għandek fik inqas issib ma' min se tixxerja għax kulħadd jaf il-kulħadd tibża iktar. U tkun żgħir tinsix ukoll. Però kienet miżmuma allura hemm bot li qed tibża tgħidha għax hija żgħar. Fl-istess ħin jekk tgħidha mhux ħadd nixteret mad-dinja, illum ikbar il-biċċa xogħol. Hemm ħafna iktar minn fejn titgħallem, hemm ħafna iktar ma' min tixxerja, imma fl-istess ħin tant hija kbira l-medja li hemm iktar fejn ħadd toħroġ. Allura inti jkollok dik il-biża' ta' min ħajġudikak, ta' min se jitħaq bik, ta' min se jaħseb ma jafdakx iktar, ta' min dawn l-affarijiet kollha jżommu n-nies. Li jaħsbu li ta' madwarhom huma kollek. Qed ngħidilkom minn hawn illi jekk tmur għall-għajnuna fil-ħafna fil-maġġoranza tagħha għax jaf wieħed ma jaqbilx għand minn mar u bagħad imur għand xi ħadd ieħor. Eżatt, da bħal meta tmur għand tabib ma jogħġbokx wieħed, tmur għand l-ieħor. Ekku, però l-ewwel step huwa li tmur u titkellem. Ibda ma' sħabek ma' xi ħadd li tafda. M'għandek ħadd li tafda ħadd jista' jkun, ma fil-maġġoranza ma tkunx hekk. U probabbli ħadd tisma' lilhom ukoll.
kulħadd għandu toqol xi ġor. Issa immaġina inti jekk inti għandek toqol ta' 10 kilos, jekk tisimgħu ma' xi ħadd u 3 kilos minnhom se jitilqu u din qed iġorru miegħek se jkun inqas. Mhux hekk. Jekk din ma min qed titkellem se jgħalmek kif taqsamhom fuq ġi spallejn, tiġa se jiġi inqas u se timxi bihom aħjar. Jekk inti ma min tmur professjonali mhux tal-li hekk tal-li is-saying hija li jekk qed jgħidlek dan tqil wisq, mela trenja u sir iktar b'saħħtek biex tagħmel bax tqil daqs kemm hu. Awtomatikalment jekk inti iktar b'saħħtek, it-toqol huwa nqas. U xi kultant it-toqol ikun lanqas kif naqbad not real. Żgur, ikun xi ħaġa. Ikunu ħsibijiet tiegħek li qed itaqluk li meta tmur u titkellem ma' xi ħadd u jtik terapija qed jgħalmek li le ta' neħi toqol. Eżatt, da toqol tista' tixxerjah jew hekk kif tgħix bih. Għax inti li titlef il xi ħadd, qatt waħed insala titlef il xi ħadd, jien ma se ngħid il-ħadd tisma' dak il-passat għandha u nsieħ, mhux qed ngħidu hekk qed ngħidu. Titgħallem tgħix bih. Perché jiena sibt way illi inħoss li f'dak li nagħmel nonorhom. Illi dawn il-min tlifna ma jridunix ħażin, ma jridunix dawn, ma jridunix ħajjitna tkun ħażina minħabba t-telfa tagħhom, iriduna fl-aħjar tagħna dejjem iriduna f'ħajjitna fil-maġġoranza u dejjem iriduna minn fejn qegħdin. Allura jiena nagħmel minn kollox biex nonorhom. Jekk nagħmel xi ħaġa tajba jekk jiena qed ngħid lilek jew qed ngħid tisma'. Ara jiena qed nagħmel din ħaġa tajba f'ismek. Nonorok għalik. Inħosshom miegħi f'ħafna drabi fil-mużika fejn imur, fejn nagħmel. Iktar minn hekk tista' tagħmel le. Ma tistax tagħmel iktar minn hekk. Insomhom ġo fik u tonorhom dak li tagħmel. Issa n-nies ta' madwarek aħna qegħdin f'soċjetà kif kont qed ngħid l-ewwel. Mela jimpurtana li l-soċjetà li qegħdin fiha tkun serena. Jekk is-soċjetà li qegħdin fiha aħna mhux serena, aħna ħambatu biex inkunu sereni, għax ikun fejn ħaddur se ssib il-komunità mhux serena. Mela x'iridu nagħmlu? Nagħmlu minn kollox biex noħorġu l-aħjar fil-bniedem. Kulħadd għandu xi ħaġa speċjali u xi ħaġa tajba, kulħadd. Anki jekk bniedem hawn min iħares li jom jien naf ignorant, jew ma jafx jitkellem, ma jaf jagħmel affarijiet oħra li jien laqas noħolhom li nagħmilhom. Ejja toħroġ tajjeb ma ta' madwarek, oħroġ it-tajjeb tagħhom. Għaliex għandek taħdem biex iżommu l-isfel il-persuna taħdejk. Ma taħdimx għax dak huwa parti mis-soċjetà madwarek, żommu fuqek. Ifisser li ma taħdimx biex inti tkun aħjar, le. Aħdem biex inti tkun fl-aħjar tiegħek, ma tagħmilx akkost illi tkisser il-ħaddieħor on the way, sommi il-ħaddieħor iftaħ ma' xulxin. Ejnu xulxin, jekk ta' madwarek qegħdin sereni inti wkoll seren. Aħna fil-fatt kellimna ħafna jina wint fuq kif jisna qed infallu lis-soċjetà tagħna wkoll kif qed titkellem int. Mela, hemm żewġ naħat, mela li ngħidu s-soċjetà qed tfalli kompletament. Le. Ma nistgħux ngħidu. Imma il-mid jiena naħseb li opinjoni tiegħi, il-bniedem kif hu magħmul mhijiex attrezzat għal din medja kollha li nirċievu kuljum. Barax kuljum ġo moħħna u qed taffettwa il-mod ta' kif qed ngħixu, aħna l-mod ta' kif iħossuna. Mela, mhux biżżejjed għandek id-dar illi b'xi mod jew ieħor bil-fors ikollok problemi. Jekk hawn xi ħadd m'għandu problemi qatt fid-dieqa xi ħaġa mhux sew, bil-fors. Problemi se jkun hemm dejjem taħdem mal-aħjar. U noqgħod attenti x'ngħidu lill-persuna x'mhux kien qed jitħaq. U kull min qiegħed ġilbu kollox sew, dan huwa wiċċ. Il-bniedem huwa oċean. U billi ddaħħal saqajk fl-ilma ma jfissirx ta' fl-oċean, l-oċean huwa ħafna ikbar, mela il-bniedem trattaħ sew għax ma tafx hemm waraħ kelma ukoll tista' tkissru b'hekk għandek argument, għamlu argument diċenti, m'hemmx fejn tidħol personali. Bniedem qiegħed qed jipprova jsib lajnuna fit-tarf, kelma tkissru, tam titfgħu erba' passi oħra lura. U x'se jiġri, mbagħad tisma' dak għamel hekk, dik għamlet hekk, u mbagħad tgħid jaħasra, too late, jaħasra. Qed infallu s-soċjetà fil-mod illi kif dejnet qabel issa l-medja kibret ħafna. U qed titfa' ħafna l-attenzjoni l-bogħod mill-kuntatt veru u l-kuntatt sar iktar virtwali. U dal-virtwali qed isir qisu iktar importanti mill-kuntatt personali. Is-soċjetà
domestika, violenza domestika, per eżempju. Waħda li ndommu l-edukazzjoni u l-edukazzjoni mhux titfa' post fuq Facebook, jew l-media biss, titmur fl-eruq tas-soċjetà. Fl-iskejjel irridu niħħajlajtjaw tixħal bozza meta dat tifel qed iġi prohomot, meta dit tifla qed iġi prohomot. Għandna nkunu nafu. Għalfejn qed tagħmel Għaliex mhux biex nagħtu punishment minn fejn ġejja, ħabba ħutu jommu jom isieru biex nedukaw iktar. Il-possessjoni m'għandix tkun l-etika titkun l-ewwel ħaġa li titgħallem fl-iskejjel. Titkun tgħallem li inti ħatmu tiegħek u inti minti ta' ħadd bħala relazzjoni li ma tkunx egoist li tgħin fejn tista' lil kulħadd u li mara mhijiex oġġett tiegħek u viċi versa anke raġel ta' ġifieri għax allura meta mara tmur fit-tix lajnuna. L-affarijiet qed jirranġaw, irridu nagħtu ġifieri mixjin bil-mod, imma għandna bżonn iżjed. Mhux Malta ta' fid-dinja kollha, jew ma ngħidux għax Malta hekk, fid-dinja kollha ssir din. Min imur mara jew raġel jekk ħadd mur tirrapporta u jekk trid lajnuna, għandha ssib lajnuna. Inutli tmur hemmhekk issa u ħajja tiġi ġifieri kważi tad-daħ li tiġi ħajja naqra daqqa ġew iċ ġimgħa milli nispiċċa ġew x'imkien illi m'għandix futur, ma nistax nara tfal, għandi problemi. Ġifieri irid ikollna qafas sħiħ li jekk xi ħadd wasal sem, irridu nkunu hemm all the way u nipproteġuh all the way. Il-violenza domestika mhix faċli għax tinsiex inti qegħdin ġodar. Inti ma ikollok xi ħadd ma' familja jgħix magħhom biex jgħix kollu sew qatt ma ħassir dik. Jiġifieri hija nirrikonoxxu li hija problema kbira ħafna, monstru kbir, għax inti hija violenza domestika hija ġoddar, ma nistax tkun magħhom min kollu, però jekk intellaw ġenerazzjoni u mhux konna dinja aħjar għal ġenerazzjoni li jmiss, le, nagħmlu ġenerazzjoni tajba biex ikonna dinja aħjar, bil-kontra. Irrid ikollna ġenerazzjonijiet biex id-dinja tkun aħjar. U nibdew nagħmlu li il-bot mill-violenza. L-etika mindu jkunu fl-iskejjel, isma' inti din hija l-etika, dan huwa rispett lejn taħdejk, dan huwa rispett f'relazzjoni, u kulħadd għandu il-karattru tiegħu u l-familja tiegħu ġifieri u l-affarijiet irid narawhom mill-bidu ta' relazzjoni għax kultant ukoll ikun hemm min jinbidel, imma jkun hemm min li fil-bidu qed jorik. Red flags u ngħidulhom bl-Ingliż. Ma jfissirx li da narmuh, le. Għala kif tagħmel biex ngħinuh lilu, ma jekk m'intix kompatibbli fil-bidu. Talliex il-ħaġa tiggrava u tieqpa tiggrava x'ismu l-istep tittoħodha kemm jista' jkun kmieni. Ma jekk wasalt sew xort għandek dritt li toħu l-istep, però jrid ikollok qafas illi fejn tirfessa għajk jirqak all the way u all the way. Mhux tispiċċa xorta no man's land. Mhijiex faċli imkien fid-dinja, mela ġifieri irridu nirrikonoxxu għadi, u nngħidu għax l-awtoritajiet jew x'ismu. Dejjem tista' tagħmel iktar, kulħadd jista' jagħmel iktar. Mhux l-awtoritajiet biss, is-soċjetà wkoll. Ġifieri jiena nemmen ħafna fis-serenità tas-soċjetà biex inti tgħix seren, is-soċjetà ta' madwarek tkun serena wkoll. Qed jgħidu li għadda l-ħin, ma jien għandi xi żewġ domandi oħra biex insaqsi. Jgħidu iva. Għat li ħanalqu. Sa nkompli ftit qabel ma nagħla għax jiena nafu wkoll m'għandu x'aqsam ma li kont qed ngħid imma waqt il-COVID sentejn ilu inti. Għaddet minn l-għonet kif beda l-COVID sibna ħajn flimkien. L-ewwel id-dar sibna ħajn flimkien kienet xi ħaġa anke n-nies ma tafx xi ħaġa u ejja naraw il-video hekk l-ewwel tliet xhur. Batta ovvjament bdiet tiġi kela biċċa xogħol. Kulħadd beda jgħid ta' kif inhu. Wara xi 8 xhur jew 9 xhur tal-COVID, aħna konna noqogħdu attenti ħafna l-istess bubble tnejn min-nies. Jaqbidni l-COVID. Ma nafx kif u kome ma tajta lil ħadd, ġi kull kien madwar għamil test ma għala xejn. U l-ewwel jumej qatt u hija fimni qatt aħqiha hekk. Ir-raba' u l-ħames jum inkredibbli ġifieri. Hallucinations, illużjonijiet, brain fog, ma nafx jgħidulu, doħħan tal-moħħ.
Għatli li rajt il-mamma. Il-mamma papa ħdejja fuq xaxina minn 15 kamera sodda waħdi ovvjament. Noqgħod attent ma toħodix il-mara u ma tgħaddix il-familja li għandha ġenituri tagħha vulnerabbli toqgħod attent. Rid nibbotta l-ħajt ta' qoddimi darba minnhom rid nitfa' television mit-tieqa. Bdejt nara nipprova nara films u affarijiet hekk li mhux qed jagħmlu sens li minna li qed nara xi ħaġa u minn qed naħseb xi ħaġa oħra. Bdejt nikol it-toothpaste at a point. Inkredibbli, din ma Tikol it-toothpaste. Bdejt nikol it-toothpaste, immur fil-bathroom, nikol kelli toma qisu ta' ħadit, toma ħażina fl-ewwel 4 ijiem. Kont immur u nikol it-toothpaste. Meta ġejf tiegħi bajt il-mara tiegħi tgħidi tersaqx tgħidix kaffa, mmur nitfa' toothpaste fil-xi ħaġa li diffiċli ta' tispjega ta' ħafna nies ma jemnux. Ġifieri min qal li kienet influenza normali ma kienx jaf x'qed jgħid. Ġifieri jien għaddejt minna u nista' ngħid illi huwa mint 15, pero l-aħħar 7 ijiem ftit qaħqiħa u ġejt tiegħi ejja, l-affar jibdew ġejjin. Għandu jibda juġok sidrek, tħoss affarijiet ma ħsejtx qabel, l-għadam juġok waqt imma dejt niġi tiegħi. Mort nagħmel it-test u ġejt negative. U daf ftit qabel tinsiex għamilt kunċert fuq il-terrace tiegħi raħ 70,000 people daħlu fih u nippruvaw nżommu nies u nagħmel id-diski u nkanta. Mort ħriġt kif ġejt lura mort nitkellem mal-mara. By the way, l-mara tiegħi importanti li kienet parti importanti f'ħajti mill-grupp, kienet il-manager ta' grupp. Kienet ħabiba tiegħi u manager ta' grupp qabel kienet il-mara tiegħi, ġifieri u għanitni kien f'ħajti u l-grupp, ġifieri il-band bija ħad jaħsib il-marketing tiegħu hekk u tellatna 20 tarġal fuq. So nselmula minn hawnhekk. Ma bdejx nitkellem. U no, kelma toħroġ, taqqa waħda ġejtek, ġifieri nkellmek bla leħen kompletament. Ħassan tisma'. Għadjina nipprepara biex nerġa' nibda ndoq u hekk ġej f'tiegħi bla leħen. Murat it-tabib, ċekkjani le, kordi, all right? Nkellem hekk, biex nagħmlu bil-ħoss, ngħidu all right imma ma nafux. Tieħ naqra ċans. Ġimmatej, xahar, nerġa' mort it-tabib. Ħanepek. Ħanippruvaw steroids u hekk. U nibdejna noħlu l-steroids. Għamin tiġa gravi li ma tistax titkellem imma inti. Jien tista' timmaġina. Int. Ħaniġġennen, ħajqa tal-isaqajja, bdejt ngħidu tal-isaqajja wara xa tagħmel u tini leħni għax ħaniġġennen. Ma għamilt 3 xhur karkar. Fili l-ewwel xahar u nofs gravi, xejn. Badda jiġi ftit. Immur noħroġ nitkellem ftit ma' nisma' u jerġa' jitlaq. Tabib għalli ma nistax inti garanzija li ħajġi lura darba minnhom u dika devastanti. Fejn mort frasi. Trauma kera ħafna. By the way, f'dak iż-żmien ta' meta mietet il-mama u meta jiena mort lajnuna, kelli ħsibijiet korroħ ukoll. U ġinsejt ngħidha l-ewwel għalhekk mort għall-lajnuna, Ġifieri kont fil-qiegħnet. Ġifieri nifhem xi tfisser fil-qiegħnet, imma hemmhekk once tibbounce għal fuq. Ma terġax tmur f'dak il-qieħ. Tista' jkun naqra dawn, jew jkollok ftit però ma terġax tmur hemmhekk. Allura, please, intom min intom. Jekk tħossukomx waħedkom, hemm min jifmek, morru għall-għajnuna importanti għax jibdlulkom ħajjitkom. Jekk mhux waħda jew wieħed ieħor jibdlulkom ħajjitkom. Anyway, għax importanti li ngħidha li għaddejt minnha wkoll. Għaddejtha minnha wkoll, nafx ġifieri. Tkun tħossok waħdek, li ħadd ma jista' jifmek fil-qieħ li biex titla' tarġa' taħsibha. Li tmur għall-għajnuna hija saħħa, mhux weakness. It's strength, mhux debolizza, mhux hija saħħa. Naħseb. Però ġiet lura leħnek, ġi lura. Leħni ġi lura mbagħad qatt ma ġie eżatt kif kien, onestament, ġifieri m'għadniex nista' nippuxja daqs li kont, noqgħod attent kif tużat tħaddem rasek, però mir-rekordjajt is-song ġdida li vera fil-fatt jiena xtaqna laqbija li nistieden il-kulħadd jew imur fuq il-Facebook page tiegħek hemm isib hemmhekk li ma tistax tiddiskrivi lil Livan Grek iktar b'mod perfett. Let's get high on love. Jekk hemm xi ħaġa biex nkunu ħaj fuq hija l-imħabba. Fil-formi kollha tagħha, fil-forum kollha tagħha. L-imħabba mhijiex biss relazzjoni, hemm ħafna mod ta' mħabba l-ħbieb, il-familja, anki nies li ma tafx. Għandek tagħmel minn kollox bitħobb.
Però jiena u inti Melanie ovvjament aħna l-inqas nis perfetti fid-dinja, ta' li qed ngħidu mhux għax aħna 100%. Jien l-inqas perfett fid-dinja li qed ngħid nipprova da li qed ngħid lilkom ukoll ngħidu li kultant iva tinsix xtejt għamilha fuqek. Jina minnaw għanna naqra friħa Antonio Banderas The Icon, tajjeb, grazzi lil Taxbix Perfumery, dik għalik, Thank you, ħafna. Jina najdlek, Ivan, konna nafu li ħandumu aħna fil-fat. Irridu nagħmlu ieħor. Ux vera, issa namlu part 2. Part 2. Pero jiminaw. Dak li jmiss, Grazzi ħafna tal-li ġejt fuq kellimni. Grazzi u jina qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzi lill-sponsors personali, lil Garrick Hairstylist bil-prodotti Cotril, lil Jennifer the Makeup Artist, lil Lipsy għall-ilbis tiegħi, lil Intercom, lil Luxona Sasset u naħseb ma nsejt il-ħadd. Grazzi. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Menizo, Amrita Footcare and Wellness Center, Lourdes Opticians, The Imperial Slima, Banderas, The Icon for Hair,